Fl-aħħar 10 snin, il-Labor propona 3 sistemi ta' trasport tal-massa u 10 snin wara il-Gvern għadu qed jistudja. Dan kif fl-2016 l-issa ex-Ministru Laburista Joe Mizzi kien ħabbar strateġija nazzjonali għat-trasport bilan li jsir master plan sal-2025 ċoe sena ilu trasport tal-massa magħruf bħala Mass Rapid Transit. Imbagħad ftit tax-xhur qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022, jiġifieri fl-2021, il-Ministru Ian Borg dak iż-żmien responsabbli mit-trasport ħabbar il-Malta Metro minn Pjazza Tritoni b'nefqa ta' kważi €900,000 b'tinda pompi u wediet. Biex sentejn wara l-istess Gvern Laburista qal il-fil-verità rrealizza li dak il-proġett ma kienx vijabbli u kienet sempliċement fantażija ta' kampanja elettorali. U issa, il-Ministru ta' Traffiku Chris Bonnet ħabbar mill-ġdid sistema ta' Rapid Transit System, bid-differenza illi ir-rotta se tinkludi r-rotta taħt l-art, fuq l-art u anke aktar elevata għaddejja minn fuq il-karozzi. Il-ħamings, il-Ministru Chris Bonnet ippreżenta pjan mingħajr costings u mimli studji ġeotekniċi illi se jieħdu madwar 18-il xahar u ċoe jitlestu f'Ottubru 2027. Net News kien preżenti għal din l-aħħar preżentazzjoni ta' trasport tal-massa fejn saqsejna dwar il-pjan li għandu l-Gvern bil-Ministru ma jagħtix garanzija li kollox effettivament se jibda 5 snin oħra għaliex l-ewwel kollox irid imur sew. Intom qed tgħidu li 5 snin oħra ħajibda phase 1 naqblu? Kollox imur sew iva mela. Wara x-xettiċiżmu ċar tal-Ministru Klaj Karwana brabta ma' dan il-proġett, il-Ministru Chris Bonnet qalilna li l-istudji għadhom għaddejjin u Karwana li jħollu jorbot li jara x'mudell ekonomiku se jkun qed japplika. Kif kollox jindika li l-istudji ekonomiċi tanġibli u kif se jwettqu l-proġett għadu mhux ċar 100% minkejja konferenza oħra b'tilja pompi. Eventwalment la jkunu lesti l-istudji l-modell ekonomiku u l-affarijiet kollha u bħala Ministru tal-Finanzi responsabbli mbagħad se jpoġġi bil-qiegħda ma' min ikollu jpoġġi bil-qiegħda dak il-ħin biex isiru l-valutazzjonijiet ta' x'inhu l-aqwa modell illi bih nistgħu niffinanzjaw dan il-proġett. Dan ifisser aktar stennija u ebda garanzija li fil-verità se nkunu qed naraw xi ħaġa li xi dubji huma ċari wara 10 snin ta' fantażiji. Fit-ħabbira li għamel Bonnet spjega li sabiex titlesta linja waħda msemmija La Vallette se jgħaddu 15-il sena sħaħ u li fiha se jkunu inkorporati il-Belt Valletta, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, l-Isptar Mater Dei, l-Università ta' Malta, Birkirkara u anke Ħal-Qormi fejn il-Ministru qed jimmira li 5 snin oħra u ċewwe fl-2031 se jkun għadu qed jibda x-xogħol fuq l-ewwel fażi ta' din il-linja mill-ajruport sal-Belt Valletta. Fost l-oħrajn il-Ministru Chris Bonnet sostna illi biex persuna tmur ta' Sliema bil-metro trid tieqaf fl-Isptar Mater Dei u sussekwentament taqbad tal-linja tar-Rapid Transit. It-tram għal xiex mhux se jieħu consideration li jgħaddi tru dak ir-reġjun qabel jgħaddi mill-belt tal-San Pawl jew vice versa. Mela, l-ewwel għax diġà mela kif għadlek minix tekniku, però ħan nipprova nirrispondilek mistoqsija. L-istazzjon li iktar viċin ta' Sliema s'issa jidher ħajkun dak ta' Mater Dei. Mater Dei u ta' Sliema mhumiex il-bogħod. Issa, hemmhekk għandna toroq arterjali biżżejjed. Ġifieri kull ma tittarom minn Mater Dei sa ta' Sliema għandek toroq arterjali biżżejjed. Illi tista' tasal ta' Sliema bil-rapid bus system. Intant, fil-waqt li għadna fid-dubju hekk hux se ssir l-ewwel fażi 5 snin oħra, il-Ministru mhux jeskludi li ssir linja oħra 50 sena oħra. Ma neskludix eventwalment li xi darba jkun hemm gvern 40-50 sena oħra jiddeċiedi li jagħmel linja oħra skont iċ-ċirkostanzi ta' dak. Għal-daqstant, il-poplu għadu qed jistenna u jittama li wara 15-il sena ta' wedi, il-gvern jibda xi ħaġa illi għandu jilesti 15-il sena wara. Dejjem, skont kif qal il-Ministru, jekk kollox imur sew.